l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. It-19 ta' Marzu l-jum li ikun iċċelebrat il-kull Ġuseppin f'pajjiżna. Għal dan il-għan u għanjus żar it-toroq u l-isqaqin rabtin u segwa din il-festa. Fjum mill-isbaħ xemxi il-Maltin biħġarhom fir-Rabat flimkien mal-Ġuseppini iċċelebraw bil-kbir il-festa tal-qaddis patrun tagħhom. Il-qubbajt, il-karamelli tal-ħarrub, il-peniti, l-isfineċ u z-zeppoli li huma tradizzjonali marbutin ma' din il-festa flimkien ma' ta' statwi ta' San Giuseppe fit-twieqi iddominaw it-toroq ewlenin rabtin. Fil-Knisja ta' Ġiesu tal-Patrijiet Franġiskani Minuri fejn jinsab is-santwarju dedikat lil dan il-qaddis patrun tal-Knisja Universali ma kienx hemm fejn toqgħod labra. Waqt il-Quddisa Pontifikali li kienet iċċelebrata b'solennità kbira mill-Arċikonfraternità li ġib ismu, l-Arċisqof Charles J. Scicluna fl-omilija tiegħu tkellem dwar kif id-dinja kollha għandha bżonn tħaddan kultura ta' akkoljenza li tilqa' u li tkun tassew inklusiva fejn kulħadd u minu iħossu mill-quh rispettat fid-dinjità tiegħu, apprezzat u protett. Għal din iċ-ċelebrazzjoni ħadu sehem l-ogħla awtoritajiet tal-Istat. Mill-qalba tar-Rabat tkellimna ma' xi nies li ltqajna magħhom dwar id-devozzjoni f'pajjiżna lejn il-missier putattiv ta' Sidna Ġesu Kristu, San Giuseppe. Jiena nemmen illi llum għandha tkun Father's Day ukoll. Mhux Ġunju Father's Day illum. Għaliex missier il-bambin bħalma il-Madonna il-bambin. Tajjeb nagħmluha f'Mejju fix-xahar tagħha, illum il-festa San Giuseppe. Ġejna xi ħaġa tradizzjonali sabiħa. Meta tkun festa ta' San Giuseppe, inkun nixtieq li niġi hawn saw. Toġobni. Bitaw rabatu, għax vera ħobbu l-San Giuseppe. San Giuseppe bħala missieru tal-bambin Vurdieri u maħbub u għed mill-ikbar qaddisin u Vurdieri. Kull bniedem bħal raġel bħal għand il-familja nipprovaw nixbħuh. San Giuseppe huwa il-missier il-bambin Ġesu Kristu, qed juri li huwa l-protettur tal-Knisja u tal-familji. Bħallum qatt ma tlajt, ġietni l-okkażjoni ħarġet ġurnata sabiħa u ġejna saw sar-Rabat, ħadna tewġiex pastizzi. Issa noħdu naqra zeppolin ukoll ta' kif qegħdin hawnhekk. Tal-popolari huma ż-zeppoli, għax aħna dawk daħħalniew speċi ta' San Giuseppe u bed biddik it-traduzzjoni ta' San Giuseppe ta' 19 ta' Marzu. X'festa jagħmlu r-rabtin. Viva San Giuseppe! Sa dan it-tant il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' martu Lidja ħadu l-okkażjoni li jiltaqgħu u jitkellmu ma' dawk kollha preżenti fir-Rabat għal waħda mill-eqdem festi ċelebrati f'pajjiżna għal aktar minn 500 sena lura fl-1508 meta l-festa ta' San Giuseppe saret għall-ewwel darba. F'din l-istess sena, it-19 ta' Marzu, kien ġie ddikjarat bħala festa kmandata u aktar tard pubblika għal poplu Malti u Awċi kollu.